Tul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt, il-Forzi Armati ta' Malta ikkoordinaw każ ta' salvataġġ ta' dgħajsa b'madwar 400 immigrant. L-immigranti kienu mejjuna minn bastiment merkantili li kien assistit ukoll mill-Gwardja tal-Kosta Taljana. Aktar tard irriżulta li tul din l-operazzjoni 19 l-immigranti mietu. Fosthom kien hemm tarbija. L-immigranti mejta mistennija jiddaħlu Malta il-ħadd filgħodu. Il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat irreaġixxa għal dan il-każ u tkellem dwar il-kooperazzjoni bejn l-awtoritajiet Maltin u Taljani. Hija sitwazzjoni fejn għandek żewġ pajjiżi li qegħdin jaħdmu flimkien, kulħadd konxju tal-limitazzjonijiet ta' xulxin, qegħdin naħdmu mhux mod konfrontazzjonali jew b'mod din tiegħi din tiegħek, imma li qegħdin naħdmu bħala tim wieħed, aħna qegħdin nagħtu l-100% tal-assets tagħna u dik hija xi ħaġa wkoll li hija importanti li ngħidu. It-Taljani qegħdin jagħtu importanza kbira lill-operazzjoni Mare Nostrum. Tenna wkoll li dan huwa każ li għandu jiftħilna għajnejna. Fil-waqt li din is-sena ma daħlux immigranti illegali sal-lum il-ġurnata f'pajjiżna, ġifieri bħala ammonti mhux bħal sena l-oħra u snin ta' qabel, fl-lejl minnhom jista' jinbidel kollox. Fl-lejl wieħed jista' jinbidel kollox, mhux f'ġimgħa waħda jista' jinbidel kollox, fl-lejl wieħed jista' jinbidel kollox. U allura aħna ħankomplu b'dan bl-għaqal, bil-ħsieb, bil-kooperazzjoni, nkomplu għaddejjin b'din l-attitudni ta' kooperazzjoni mal-Gvern Taljan. Nhar il-ħamis iċ-ċentru tal-operazzjonijiet tal-Forzi Armati ta' Malta ikkoordina 4 każi ta' tiftix u salvataġġ biex b'hekk kienu salvati 1062 immigrant. Il-qawwiet Taljani kkoordinaw is-salvataġġ ta' 4000 immigrant ieħor. Dawn l-eluf ta' immigranti daħlu l-Italja.